Insemmilkom dan huwa l-aġġornament tal-5:30. Bomba tal-gwerra li tiżen mal-500 kilo nstabet fl-inħawi tal-imkas f'Kordin waqt li kienu qegħdin isiru xogħlijiet fuq il-bini tal-kampus il-ġdid. Kien għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu meta nkixfet bomba tat-tieni gwerra dinjija minn ħaddiema li kienu għaddejjin b'xogħol ta' tħaffir brabta mal-bini tal-kampus il-ġdid tal-Emkast. Mal-instabet din il-bomba kienu evakwati l-istudenti u l-ħaddiema kollha tal-Emkast bħala mezz ta' prekawzjoni. Wara ħidma ta' 3 sigħat ġie stabiliti li l-bomba kellha fiha 250 kilo esplosiv. Iż-żona ta' Kordin kienet waħda mill-aktar nħawi f'Malta li soffrit minn bombardamenti matul it-tieni gwerra dinjija. Mozzjoni imresqa dalgħodu fil-Parlament mid-deputata Justin Caruana f'isem l-Oppożizzjoni Laburista dwar il-Qorti ta' Għawdex sabet l-appoġġ tal-Ministru għal Għawdex Giovanna Da Bono li anka issekondat l-istess mozzjoni. Iżda fid-diskussjoni li damet għaddejja 3 sigħat spikat l-assenza tas-Segretarju Parlamentari Awċi Chris Said li attenda biss għal ftit minuti fil-bidu u baqa' ma għamel ebda intervent. Dan bil-kontra tal-4 deputati l-oħra Awċin Justin Caruana, Anton Refolo, Giovanna Da Bono u Frederick Azzopardi illi kollha għamlu intervent. Josette Bickel ta' 42 sena mill-Belt Valletta bdiet għaddejja ġuri akkużata li meta kienet priġuniera fil-ħabs ittraffikat id-droga fost priġunieri oħra. It-traffikar allegatament seħħ fi żmien meta l-mara kellha f'idejha ir-responsabilità illi tagħti x-xogħol tal-Playmobil lil priġunieri. L-allegat traffikar ta' droga seħħ bejn l-2006 u l-2008 kif kienet tissupplixxi droga li tkun daħlet minn barra u fil-qorti ħareġ li kienet tbieħha lil mill-inqas 4 persuni fl-istess sezzjoni il-kol nisa. Fil-qorti ħareġ li l-mara kellha saħħa kbira fil-ħabs tant li kellha fiċ-ċella tagħha 4 televisions, 2 DVDs, surround system, numru ta' mobile phones u l-kont tagħha fil-bank dejjem jikber. It-trasparenza u l-kontestazzjoni tad-deċiżjonijiet li jittieħdu huma żewġ elementi essenzjali biex min imexxi f'pajjiżna jibqa' sensittiv għal konsegwenzi tal-azzjonijiet tiegħu. Dan iddikjaraħ l-ex-Ombudsman Joe Sammut f'artiklu li kiteb f'pubblikazzjoni tal-Istitut Today Public Policy dwar id-dritt taċ-ċittadini għal tmexxija tajba. Sammut jgħid li iktar iva milli le prattiċi ta' tmexxija ġodda fl-amministrazzjoni pubblika ikunu introdotti minn nies illi jew iħossu li mhumiex marbuta bl-etika ta' tmexxija pubblika jew illi jingħataw xifmu li jistgħu joperaw il-barra minn dak li jitlob l-interess pubbliku. Aktar dwar il-kuntratt tal-binju provvista ta' apparat tekniku fl-isptar il-ġdid tal-onkoloġija. Illum skada żmien li fih dawk interessati setgħu jappellaw mid-deċiżjoni tal-Gvern li jagħti l-kuntratt għall-bini tal-isptar il-ġdid tal-onkoloġija. B'kollox kien hemm 4 konsorzji bil-konsorzju li rebaħ il-kuntratt huwa iffurmat minn kumpaniji Maltin u mmexxi mill-kuntrattur Zaren Vassallo li fl-aħħar xhur ingħata l-kuntratt ta' miljuni kbar ta' euro biex jibni il-power station tal-BWSC. One News b'kollaborazzjoni ma' Red Touch Phone se jibda joffri servizz ta' aħbarijiet bl-SMS. Millum il-klijenti ta' Red Touch jistgħu japplikaw b'xejn għas-servizz SMS News Alert. Is-servizz jinkludi aħbarijiet li jkunu għadhom kif ġraw u li mbagħad jixxandru fil-bulettin ewlieni ta' One News fis-7:30 u anke bulettini u aġġornamenti tar-radju. L-SMS number li fuqu jistgħu japplikaw il-klijenti ta' Red Touch huwa 5098 5001. L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Moody's ħabbret li se tkun qed tirrevedi r-ratings tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea fl-ewwel 3 xhur tas-sena d-dieħla. Moody's qalet li l-Unjoni Ewropea mhix turi snina biżżejjed meta tiġi biex tieħu miżuri deċiżivi minkejja s-summit tal-ġimgħa l-oħra fi Brussell. Moody's qalet li s-summit tal-Unjoni Ewropea ftit li xejn offra miżuri ġodda biex jiġi miġġieled id-dejn fiż-żona euro. Aħna nerġgħu nkunu magħkom b'servizz dettaljat tal-aħbarijiet fis-7:30. Il-temp għal komplement tal-jum mistenni jkun il-biċċa kbira sabiħ li jsir ftit jew wisq imsaħħab. Il-viżibilità tajba, ir-riħ ħafifa l moderat mill-biċ li jdur mill-punent tal-Majestral wara nofsinhar u jsir moderat mal-lejl. Il-baħar ħafif li jsir ħafifa l moderat bl-imbagħad ikun ftit li xejn li jsir baxx minn nofsinhar. L-ogħla temperatura 20 grad Celsius, l-inqas 13 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 2.